ngħid, il-darba minn nom mela jkun meta jkun suppost kun tal-gvern, ħallej ta' barra jien, mela ma mitix ressaq temmi. Mela meta kien ikun tal-tem tal-oppożizzjoni, minn ħadd tal-oppożizzjoni, ressaq ta' dikin biex qed ikun kavirjat minn kollox. Mela jien għamilt, imxejt kont standing orders, ma jkolli nibda standing orders, u mxejt magħhom. L-ironija hi. Li għodu jgħidu aħna li aħna niksu ftehim. Meta ma bsinna ftehim xejn. Ma meta jgħidu huma bħal meta hemm nista' nġib lek il-provijiet illi aħna nafu l-prassi illi veru ntaqgħu tnejn tlieta u l-erba'. U nafu l-prassi li meta ntaqgħu fil-għodu nibdew mid-disa' sal-offsinhar. Hekk jgħidu. Imma hemm standing orders ngħid jgħidlek. Illi s-seduta spiċċa fid-disa'. Mela daw meta jridu jgħidu. Le mhux il-ftehim illi seduta aħna nafu li prassi tispiċċa fl-offsinhar. Le, fiqha fid-disa' għamluha tagħdi. Mela daw dawn huma komedji u lexti. Meta trid tikkwota hemmhekk l-standing orders, meta jgħid ma tikkwotahomx hekk l-standing orders. Ma jekk ikun hemm ħin għall-vot speċifikat ħa ma jiġi fil-Parlament Ewropew. Kull nhar terba' fl-offsinhar jew fis-sija. Mhux ħajjagħmel qed jiġi llum kulħadd ma jafx meta ħajvvota meta ħajin tela bdiġi. Bir-rispett kollu lek. Jien ma nistax nifhu dan argument. Kif jien meta jien offrejt kont meta kien hemm Louis Degwara ma jiflaħ xettilhom ejja il-res u seduta wara għax kemm ma jiflaħx u nieħdu l-vot wara. Qalu mhux possibbli, ma tistax tagħmilha. Issa tista' tagħmilha. Qed tistaqsi di issa lilkom ma jgħidulli għax għaxina jiena ma sax jew dik kienar kienu ipokriti u ġew jaqgħu jqumu minn mart li kellu Degwara. U rridu jieħdu fad. Fil-96 ġrat ukoll, fejn qed għamik kien marizzew. Ejja, u ma kinsiex. U ma formawniex li kont tisiex. Ma formawx jew ma formawx. Ma problemi serji, ma nitmejjed kien. Jiformawni mhux mar fuq quddejhom lili biex jieħdu off, biex jieħdu perik. U ma tiformawniex li, għadsi ma nix titkellem, għax il-persuna kien responsabbli mejjed, għax nix xi ħaġa oħra, ma nix ngħid għax mejjed. Għax nuri kien kontra ġejjed. Għax naqsu ma kien jaf dak il-persuna. Stenni żammit kien ħaġa. Dak il-persuna, ħan kien mek jien. U ġibtu fuq strett. Dak il-persuna, l-lum għallaħ fil-lu. Kun naħdem miħu, bissa jieta. Iva, jtminu, ċumpa. Iva, dak, laqqasu ma kien jaff, għalli jħsibtum sifer. Naħel fil-kom ġuramen. Ima, jina, ima, ima, biex la jkom laffer, biex patax li kmuġ la jkom għalli jkom laffer. L-argumentu għada. Mela jentom, tafka bet nejtilu dajed. Sena u nofsilu għatnejta mux snin, ta' dalu l-uzdegwara ta' mux ċajta. Ifrit l-uzdegwara, ma jdux il-fotax ma jistux. U issa, mela allora, meta tridu Tom, teħdu fantastiku. Le, ma jina, imma serjament li xġara fil-passat. Naħseb li jek ikun hemm dir-regola, issa. Le, ħalek xi nimma l-affarijiet huma illi jekk il-maġġoranza tirrispetta l-minoranza u ma toqgħodx tipprova tagħti gambetti, għal mura fil-gvern xi wara kollox tmexxi tagħha l-affarijiet, aħna ma tajnijiex, imma dritt tagħna rriduh. Għax niġi da dritt tagħna. Għax jiddu drittana, ma kollox, mux dik għalix, għax jidde. Li jem problema fih dan il-grupp parlamentari taħħu. Xejn iktar u xejn. Ma tistux biexu. Jena naħseb ma tkopsolli. Ma nittobx il-problema. Il-problema fil-96 kienet, siġu jħed fil-grupp parlamentari taħkom, sejk nġu f'dan. Fil-96 għaxu għalver minn tuħu. Kien problema kbira. Għadda mekku ma samiktu xkern tal-jek, tuħta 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 Pero aħna, jgħadu nġildu għad-dritti tagħna, u tgħidu x'tgħidu. Ma dritt maħad ċaħħadnilkom dal-leġislatur. Xi dritt ċaħħadtu? Mela tista' tiġi rikmandani inti meta diskuti jien meta għandi regolamenti jgħidu li stari diskuti. Iva, jien bidlu regolamenti. Dak li nerba. Jek jinbidlu regolamenti. Ir-regolamenti, ir-regolamenti ma taf xogħol. Orajt, mux jibbili ta' dojt nejn diskutu biex nibdu regolamenti biex nibdu. Emozjoni biex jibbidlu. Jibbidlu, mali, jibbidlu għal-vantax tal-maġġoranza, xe maġġoranza t-tendatta jek. Jek jibdu veru, jek jibdu veru li raġġaw l-affarijiet, mux jibdu li standing orders. Mux il-maġġoranza t-tibdella t-tugna. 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 Mux għamil ġan iġbori foto għara. Mela mux l-istess, ux. Mela mux deputy speaker għal. L-istess. Mela mux l-istess. Mux deputy speaker taħkom għal, ma t-mux kontra l-istituzjoni. Le, senna. Mux deputy speaker taħkom stess. Oħra t-ten. L-speaker sandum dritti għatu ruling. Deputy speaker taħkom. Mux kemmi ruling ma t-mux partiġjana. Ma kienix partiġjana. Mela deputy speaker. Ma kienix sak ma t-mux partiġjana. Mux li kontestiġ. Għalli miex kontra l-istituzjoni. Ma li kontestiġ. Imma ma jfessiex li l-speaker għandu raġun, jgħu d-għabellu. Pratt, t-għu għu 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 għu
Illi dana kien, ma kienx qed jiddikjara l-assi tiegħu qed tgħid fuq il-korruzzjoni, l-assi tiegħu fil-Parlament, ma kienx qed jiddikjarahom. Anke n-numru tajkom. Ma ta' kontrazzjoni kontruzzjoni battira? Jiena nibata, intkom ma tagħti. Ekkettu li batta lilkom u għamiltu dikjarazzjoni li marċivejtu wix, issa qed tgħid li marċivejtu wix. Għalhekk irrapportajt tajjeb. U mellax kontu. Allura għaliex m'għamel xejn allura? Edha tiġi investigata mill pulizija. Min jabbi korruzzjoni u ma jmexxix il-korruzzjoni huwa korrott. Jekk se tiġi malaja, ma daqs xejn. Ma jiddefrajna. Daqshekk, daqshekk, il-pulizija korruzzjoni. Ma kompetenza. Daqshekk, hu paċenzja. Qed jinvestigaw għall-pulizija. Politika. Għax ma kontx bħajja politika ma tagħha ħajja tal-politika. Għaliex wara l-konċidenza li ġew mizzju tal-mara ma' tigrima. Dan meta kien marit kien qal li ħanejdek ħaġa. Wara ħajtek kif tmut, wara mowtek, ħaġa biss tibqa' lill-ġulija. U jiena li bqajt nozza fiex fil-politika u kemm li fil-Parlament li hemm kont raġel u ħadd ma jistgħix ħadd jgħid li kont raġel u nibqa' raġel. Jiena mhux se nagħti ebda gambetti xejn, però drittijiet se niġġieldu u nibqa' niġġieldu imma raġel kontu raġel ħanibqa'. Jena, bladu, bladu, bladu.